Naif jew kien qed jilgħab logħba, dawn il-kummenti tal-editur maniġerjali tal-Malta Today dwar l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni li issa kien espost b'mod ċar fl-aħħar jiem fejn naħa jgħid li mhu fil-but ta' ħadd u min naħa oħra jieħu l-pagi għal tnejn mill-ogħla uffiċjali tiegħu. Jiena jew insejħilha naività, ġifieri naiv, ġifieri da ċertu maturità politika, jew inkella kienet jipprova jilgħab logħba li iva jien naċċetta flus minn hawn ma ikolli libertà li ngħid li rrid. Di ovvjament mhijiex realtà. Balzan, ġurnalist ta' esperjenza kbira, ikkummenta wkoll dwar l-iskuża li qed iġib Simon Busuttil biex ma jilqax l-isfida ta' DB Group. Ta' DB qalulu biex la qed jiġħad li tawh il-flus għal pagi jippubblika provi li l-grupp ħa xi ħaġa lura ta' dawn il-flus, xi ħaġa li Busuttil qed jgħid li ma jistax jagħmel għax hija relazzjoni kummerċjali. X'inhu kummerċjali u x'inhu partit, ġifieri naħseb jiena isa daqsxejn ta' arnita taqbeż minn hawn minn hemm. Fej jaqbel nużaw il-kummerċjali biex nattu dak li nirċievu u fejn mhuwiex kommerċjali nitkellmu fuq il-partit. Fuq kollox innota Xavier Balzan f'dan il-każ ukoll Simon Busuttil għandu l-istess problema ta' drabi oħra, il-mod kif jibni l-politika tiegħu. L-ewwel problema kbira hija li l-politika tiegħu jibbaża x'jaqra f'blog. Ġifieri dinja għalija żball madornali. Isu dik li tgħid dil-persuna li fl-opinjoni tiegħi hija perikoluża, għandha dritt tgħid li trid, imma hija perikoluża, nazzarda ngħid miġnuna, hija bażikament il-politika ta' dil-persuna. Dan huwa żball. Balzan irrimarka kif tibqa' tiddomina l-attitudni ta' Busuttil li jrid ipinġi f'daw l-ikraħ kull min ma jaqbilx miegħu. Ma jien naħseb li f'ċerti affarijiet irrid naħseb jaċċetta l-fatt li l-politika tiegħu tkun marbuta u mfassla fuq udjenza ferm ikbar, udjenza naħseb iktar bilanċjata, nies li mhumiex isteriċi, nies li jgħixu ħajja, nies li ma jqumux filgħodu u jisom għax inti aħmar inti ġej mix-xitan u inti blu inti ġej mill-ġenna, ġifieri għandna bżonn insibu tal-bilanċ.